Ħafna uffiċjali huma urtati għal fatt li l-korp ħela 7 snin sħaħ qabel inħareġ mandat ta' arrest internazzjonali fil-konfront ta' Ryan Xkembri u l-istorja pubblikata il-ħadd fis-Sunday Times ġabet magħha reazzjonijiet ta' rabja minn diversi pulizija illi fissru ma' Net News kif kummissarju tal-pulizija wieħed wara l-ieħor baqa' jkaxkar saqajh milli jieħu azzjoni konkreta. Fil-fatt it-Times velat illi kien biss f'April tas-sena li għaddiet illi inħareġ dan l-arrest warrant minkejja li kulħadd fil-korp kien konxju tal-gravità ta' dan il-każ u dak kollu assoċjat mal-isem ta' Ryan Xkembri li kien ilu maħrub minn pajjiżna sa mill-2014. Kif żvela b'mod esklusiv is-sit netnews.com.mt, Xkembri kien arrestat fl-Iskozja x-xahar li għadda f'temp ta' 12-il xahar minn mindu ħareġ dan il-mandat internazzjonali għall-arrest tiegħu u ġie estradit lejn Malta fit-22 ta' April bil-kompilazzjoni fil-konfront tiegħu mistennija tibda fil-11 ta' Mejju li ġej. Rapporti fl-aħħar xhur kienu indikaw li l-avukat Karmel Kirkop illi nqatel fl-2015 f'Birkirkara kien sellef lil Xkembri ma' 3/4 miljun euro fi żmien meta l-istess Xkembri kien wieħed mid-diretturi tal-Mall Supermarkets. Ryan Xkembri kien ħarab mill-pajjiż wara li s-supermarkets tiegħu fallew u miljuni kbar qatt ma ġew irkuprati, inkluż is-750,000 euro li kien silifhom Karmel Kirkop. Brabta mal-assassinju tal-avukat Kirkop hemm akkużat Adrian Agius, persuna li ġie arrestat wara li jismu nkixef riżultat tal-maħfra li ħa Vince Muscat il-Koħħu.